It-tnejn filgħodu ġiet imnedija sejħa l-artisti sabiex jissottomettu l-applikazzjonijiet tagħhom għad-disinn ta' mafkar fġieħ l-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici. Dan il-mafkar tal-bronz se jitpoġġa f'Misraħ Kastilja. Il-mafkar se jfakkar il-memorja ta' Mifsud Bonnici, is-suċċessur tal-Prim Ministru Mintoff, li serva bħala konsulent tal-General Workers Union kif ukoll bħala attivist fl-Għaqdiet tal-Knisja. Dan qabel ma laħaq Prim Ministru fl-1984. Is-sejħa biex isir dan il-mafkar fetħet it-tnejn u se tibqa' miftuħa sa nofs Settembru. Noel Zamit, il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, qal li l-proċess biex isir dan il-mafkar għandu jieħu bejn sena u sena u nofs. Id-dokument tal-artisti jista' jiġi aċċessat mill-website ta' Heritage Malta kif ukoll mill-medja soċjali. Kull artist jista' jissottometti sa' 2 proposti. L-artist jista' jaħdem kemm waħdu kif ukoll fi grupp li jinkludi artisti oħra kemm Maltin kif ukoll barranin.